Outside the Tramps, xemx. Bil-wis mux ftit indejjem ġo qalbi jien naħseb fik iva lilek inħobbok iva lilek irrid sabiħa lilek inħobb ġawra ta' qalbi jien lilek irrid fin-neket u fl-ena jien naħseb fik għal dejjem ġo qalbi nistabar bik iva lilek inħobbok iva lilek irrid xemx wis sabiħa lilek inħobb ġawra ta' qalbi lilek irrid ftit ieħor dak jasal dak il-mument li inti tkun tiegħi għal dejjem ħdejk iva lilek inħobbok iva lilek irrid xemx wis sabiħa lilek inħobb ġawra ta' qalbi jien lilek irrid iva lilek inħobbok iva lilek irrid xemx wis sabiħa lilek inħobb ġawra ta' qalbi lilek irrid xemx wis sabiħa lilek inħobb u ġawra ta' qalbi jien lilek irrid. Mela, grazzi ħafna Ġozmar, grazzi ħafna Paul, aktar tard se jkollna ċans nitkellmu ma' Ġozmar u ma' Ryan ukoll dwar il-programm tagħhom ta' nhar ta' Sibt Sibt. U mija issa